Nselmilkom. Inter erba Fiorentina xej, sinjuri u sinjuri, dan u l-futbol, dan u l-spettaklu illi it-tim ta' l-Inter kapaċi juri u l-lum għamilna loba oħra enormi, kolli najt, loba fejn pratikament provaw ituna loba Fiorentina, ma fit-tintaqsima bajna t-terba u iktar minn Verstappen illum f'Monza Volniri. Spettakolo għal-meazza, l-oħra impeccabli mit-tim ta' Simone Inzaghi, l-oħra impeccabli ta' Marcus Thuram, goal, assist, għal-penalty ta' 3-0, għet nemmen il qed sikket il-kritiċi kollha illi għandu għax Thuram u mhux Thuram fiduċja ħbieb. Għanna attakkant utilissimu u ikompli juri loba wara loba wara loba. Għallu għad pjaċir l-istorja. Iktar mid-doppja ta' Lautaro u iktar l-iktar ħaġa li ġbitni fil-loba tal-lum. Li fl-aħħar sab ix-xibka. Lautaro doppja t-torra. Memx iżjed fej id-dur il-bambin iżom ideħ fuqu il għaliex qiegħed on form u on form impeccabli qed nara l-derka rwana qed jgħidilna bla kliem super wow, super Thuram. Qed fil-fatt tara li qed nelabora iżjed fuq Thuram milli fuq il-logħba per se. U kienet ukoll rebħa importanti li biha għajna issa f'kuntatt mal-ħomor s-Suwed, issa fis-16 ta' Settembru fis-6 tromba għannu jduwe, naraw naqra minnu l-qwa jħawel bejnietna. Għatis ovvjament min jirbaħ jitla l-ewwel. Kull mar tadu kol rimarka li Sommer ġab sejf tajjeb, bastoni tila, defrajlu boħra, eccellenti. Il-Kolombjan l-lum ta' assist għanwet mill-gols ta' Lautaro, nejdulu bravu wkoll. De Marco x'assista l-gol ta' Thuram bibtijaj. Assist cross sala Beckham literalment. Thuram kull ma kellu jagħmel daqqa ta' rasu jitfa' ġewwa. Impeccabli l-lob li qed jilgħab Federico De Marco. Ukoll Çalhanoğlu skur il-penalti. Wara wkoll illi kien viċi li skurja free kick bomba mill-3 kwarti tal-ground. Barella kellu dik l-inġeri imma jirkumpra wkoll ma nafx fejn karta safra vera qatt jipprotesta tafet mill-ewwel taqsima Barella imma jekk tara d-daħla li daħlu fuqu. Illum ir-referi kellu jagħti xi xkarti sofor żejda l-Fjorentina fil-ferma tiegħi. Biraghi Assiza jiffolja. Alright, issa ħatajduli fil-Fjorentina kellu l-penalti, però jekk taraw l-ewwel ġibda saret wara l-kaxxa mhux ġewwa ta' Kwame biex nkunu edna kollox. Biss ma tantx hemm xi nżid iżjed fil tiegħi. Grazzi ragazzi, logħba kbira, logħba superlattiva, iva issa hemm il-waqfa tan-nazzjonal. Nisperaw li l-plejers kollha jiġu qawwin u sħaħin għaliex issa kif qed ngħidu hemm id-derby wara l-waqfa u mbagħad għandna logħba qibsa ħafna li biha niftħu l-impenji tagħna fiċ-Champions League ġewwa San Sebastian kontra ir-Real Sociedad imma fuq dik il-logħba tkellmu żied il-qudiem. Aħna llum tmierna kien illi mmorru għad-derby punt indaqs ħallissa l-aqwa ewwel. Jiġifieri u
issa naraw x'inhu issa eventwalment naraw se jiġri. Mela, jiena ma tantx għandi xi nżid illum. Se mmorru għal waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu magħna il għaliex warajja issa jidħol Karparnis b'xandira diretta xejt kentej fuq Roma, Milan u mbagħad nisimgħu ir-reazzjoni ta' Clayton iċ-ċomba żammit reazzjoni rikordjata wkoll fuq il-logħba li daw it-tnejn kellhom il-ġimgħa qabel dak il-penalti ċomba għattanti naqra dubji fuq, biex nkunu qedna kollox. Insellem il-Darren Grek qed jgħidilna proset tal-programmi grazzi lilek tissegwina Darren good luck għal Newcastle United fl-avventura tagħhom fiċ-Champions League kif ukoll fil-Premier League. Ħudu ħsieb l-aħwa, sempre forza Inter, tisimgħu minn għandi id-darba li jmiss. Ciao. Trattanti tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal 65 € u tal-PlayStation għal 75 €. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux bid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba, nifimni, kella li tiegħi jiddependu minn fuq kif qed imorru Roma, ma tantx qed ikunu tajbi. Imma x'ġara, il-ferħ li ħassejt nhar il-ġimgħa wara kif forsi rajtu wkoll intom wara tluħ tal-Polozz tal-Europa League, ma tantx dom tingawdih. Biex inkun onest, il-logħba ma pretendejx li ħanerpuha. Qed massimu nġibu draw minħabba l-fatt li il-Milan bdew tajjeb ħafna u aħna kif tafu bdejna bis-sulluzzu. Kien hemm fil-bidu tal-logħba għal dawk li ma rawx il-logħba l-iskorġi Roma 1 Milan 2. Il-logħba tiġa qabdet vija wara ftit minuti meta ħarġa ta' Rui Patricio wara li nġibdet l-attenzjoni tar-referi dak Marjar Alvar u tal-penalti. Min jgħid kien, min jgħid ma kienx. Fl-opinjoni tiegħi jiena naħseb li kellek nitfa'
miżin iktar ngħid li kien milli ma kienx. U rġajna għattilet loba konsekuttiva kif diġà tkellimt diġà fi programmi oħrajn, sfortunatament Rui Patricio reġa' kien determinanti fir-riżultat imma b'mod negattiv. Naħseb wasal iż-żmien li Roma bis-serjetà kif diġà bdew ifittxu ċerti players, saħħaħna l-midfield, saħħaħna d-difiża, saħħaħna nofs il-ground, u wasal iż-żmien li aħna wkoll ikollna goaler ieħor. Issemmew diversi smijiet u naħseb li kieku ġi xi ħadd minnhom naħseb leverage mark tat-tim bħala abilità kien jiżdied ħafna, imma erġajna rajna li l-iżbal issa kienx apposta kienx accident jew le. Kellu wieħed janalizza l-VAR, kellu wieħed ukoll janalizza x'ġara u ma ġarax. Iva, il-penalti tista' toħloq ftit diskussjoni, imma naħseb li kif tiġettilkom il-miżin ixaqleb ħafna iktar lejn il-fatt li il-penalti ngħata. Ġifieri mhux qed ngħidu huwa penalti sagrosant, kien hemm okkażjonijiet fejn penalti sekk ma jingħatawx, imma naħseb u da mhux biex niġġustifika l-penalti għax ovvja kelli nkun daqsxejn polemiku ngħid ma kienx imma kien. Sfortunatament Rui Patricio mela hemm bżonn li d-diriġenza tagħmel xi ħaġa fuqhom. Ma jistax ikun minn 9 punti available kull ma nexxinna niġbru punt. U hekk aħna qegħdin l-ewwel 4 postijiet tal-kampjonat titlef home skontro diretto ma' avversarju li daħta ġassibu hemm quddiemek jew miegħek jew forsi ftit warek f'Mejju li ġej. Issa ngħaddu għall-logħba ftit wara wkoll li mbagħad wara l-penalti ġara li Rui Patricio għamel sejf tal-mirakli. Mela tgħidu da l-lejla qiegħed stordut wara l-logħba le ma gowler xogħol għalhekk qiegħed biex jilqa' l-blalen, jiġifieri naħseb il-kali di konċentrazzjoni ta' dal-goalkeeper kif affettwaw fin-negattiv is-sena l-oħra, reġgħu qed jaffettwaw dis-sena. U hemm bżonn jekk peress li issa kważi transfer market magħluq, hemm bżonn li għall-inqas forsi tingħata fiduċja lir-riserva żvilar li kull meta ġi chiamato l-appello kif jgħidu t-Taljani dan irrisponda b'mod pożittiv. Il-punt ieħor ta' min jinnota. Ftit azzjonijiet denji ta' nota fl-opinjoni tiegħi il-Milan kienu aħjar minna tul id-90 minuta kollha. All right, skurjajna go fl-aħħar u trid isu koll il-go ma skurjajniex aħna għax ix-xut li kieku taħ Spinazzola ma ħabax ma kienx jidħol. Problemi hemm. Hija realtà, xtraw il-players, hemm minnhom li nħossu adattat, hemm ġast sempliċement ġibnieh minħabba l-fatt li kien prezz tajjeb. Sfortunatament erġajna tfajna l-mira tagħna fuq ċerti players li anke dawn ikunu ġeneralment aċċakkati. Enigma kbira. U mbagħad ma nistax nifhem kif fuq staġun wieħed għal Lukaku nafqu dak il-flus kollha. Nipprova nifhem imma ma nistax. Il-logħba baqgħet l-istess bil-Milan ikollhom iktar mill-lob u għaddejna t-tieni ħaf. X'ġara? Fl-iktar ħin kruċjali tal-logħba li jien, il-logħba fiha diversi ħinijiet kruċjali biss. L-iktar ħinijiet antipatiki huma il-bidu tal-logħba ta' kull taqsima u l-aħħar ftit minuti ta' kull taqsima. Ġara li Leao għamel gowl kbir. Għamel gowl kbir apparti milli kien gowl tajjeb ħafna, il-gowl ukoll sar kbir minħabba l-fatt li id-defender ta' fuq Ċelik baqa' ċassat u laqqas ta' ipprova itellef lil Leao. Leao huwa plejer kbir, m'għandu bżonn l-ebda introduzzjoni min-naħa tiegħi, huwa plejer versatili, huwa plejer aġli. U apparti minn hekk huwa plejer kif ittieħ l-inqas ċans jieħdu. Okkażjoni ma jitlifix u ġara li ġara u morna tnejn b'xejn. Il-komplement tal-logħba żvolġa billi
fis-60 minuta l-Milan sfaw jilabu baxra minn nies. Kien fadal nofsija lob, qiegħed home. Imma minkejja li il-Milan għaddew minn din isħaba kera, ir-Roma sfortunatament marfux jieħdu okkażjoni minn din is-sitwazzjoni. Qed naraw li għall-lob ta' Mourinho il-wingers li għandna huma ftit batuti u naħseb f'Jannar jekk vera rridu nikkompetu u li rridu insibu sewa goalkeeper u wingers mal-linjax mid-dera li mhux jagħtu il-100% tagħhom. Per eżempju, għalkemm Spinazzola skorja l-gowl, Spinazzola għal daw kollha li jafuh m'għadux l-istess Spinazzola li rajna fl-Eurocup qabel weġġa'. Sfortunatament dal-plejer wara dak l-inġeri kbir għaddu Marco Prax, El Shaarawy kien mhux ħażin, imma l-bqija hemm nuqqas esperjenza. U biex tilab il-logħba ta' Mourinho l-esperjenza trida speċjalment biex tittefendi u titla tattakka mal-linja. Riżultat naħseb ġust ta' 2-1 il-Milan ma serqu xejn, biss ir-Roma hemm bżonn li nxamru waħda l-kmiem. Nirringrazzja l-Alla wkoll li wasal dan il-mument ta' sosta fejn hawn it-tim kollu jrid jirrifletti mhux il-coach biss. Id-diriġenza għamlu semhom, players ġabu, players biex tilab hemm. Sfortunatament għandek diġà ħafna aċċakkati minnhom, anka ġibna forward l-Iranjan ġibnih aċċakkat, Sanchez weġġa wkoll, xem ġo Trigorja. Wasanna biex inkunu daqsxejn skaramantiċi biex immorru nibatu xi ġiex Bowser's melħ, jew xi daqsxejn il-Mambierek, għax mid-dera hemmhekk hemm xi daqsxejn magħmul, qed nara l-Antonella bħalissa qed jitħaq. Nipprova nifhem imma ma nistax. X'ġara? Mourinho? Għalissa nippreferi kieku l-Mourinho nħallih barra x'kieku ma kienx Mourinho aħna maħniex qed nitkellmu f'dil pożizzjoni il-għala. Ta' min iqis li dal-bniedem wara 30 sena ġo Ruma ġab tazza Ewropea. Sena wara, mhux ġimgħa wara, sena wara, mhux staġuni wara, sena wara kieku ma serqunniex finali konna nieħdu ġiex tazzi Ewropej fila, plus kwalifikazzjoni fiċ-Champions League. Apparti minn hekk konna wkoll ikonna iktar flus. Issa, il-biċċa tax-xogħol qiegħda wasal żmien Ruma li nxamru u naħdmu u nirsistu ħalli li tlifna nġibuh, nirkuprawh, għadu bidu biss dal-punti għalija fil-bidu tal-kampjonat dejjem kienu manna li taw iċ-ċirasa fuq il-kejk fl-aħħar ta' Mejju. Insel minnkom issa ħaddi l-ħabib tiegħek ċomba, hej ma daħalx iċ-ċomba live. Ejja ċomba, konna nagħmlek iktar ta' kuraġġ. Mhux hekk x'taħseb Antonello int u s-semmija tagħna. U minn hawn ħanaddilu il-ballun f'saqaħ, suppost kapillu. Isliem u l-etep, jekk alla jrid narawkom wara s-sosta bil-logħba li jmiss, il-lejl tajjeb. Il-lejl tajjeb bibtej Milanisti u anka mhumiex ovvjament rġajna bid-bissima wara Roma Milan, it-tielet rebħa minn 3 partiti, bidu tajjeb ħafna, konferma uffiċjali li Milan ta' dis-sena huwa tim li jidher li se jtina gost. Għandna 11 b'saħħithom, però wkoll għandna bankina soda u li anke meta jidħol plejer mhux bħalma kien jiġu sena oħra dejjem l-istess jitlu, bid-darba jidħol min jidħol it-tim jibqa' b'saħħtu. Giroud, 37 sena, Giroud huwa plejer li jibqa' jiskorja, u mhux penalti. Għandix ma jgħodx. Mhux xorta go, jiena kuntent. U l-penalti kien, għal-min qed jaħseb li ma kienx, però Rui Patricio daħħal saqajh u laqat l-attakkant. L-attakkant laqat, fis-sens il-Loftus Cheek li mhux attakkant, imma l-plejer tan-Milan laqat. Issa, għax ma kienx jitħares lejn il-plejer, jitħares lejn il-ballon. Ma xlaqat il-ballon. Leħu. Ma allora penalti. Enata bil-VAR, kif suppost. It-tini go mbagħad ġmiel.
Reinders del Calabria mal-linja Calabria cross u lejaw minn mal-art, minn bil-qiegħda ravuxxata. Il-gowler ovvjament Rui Patricio ma jista' jagħmel xejn li feħares hekk u jara l-ballun jaħbad mal-lasta u jidħol ġewwa. Gow ta' fenomenu kif huwa plejer bħal Rafael Leao. Imbagħad waslet ħansejħilha baħna nata ta' tnejn min-nies. Fikayo Tomori u Stefano Pioli. Fikayo Tomori għax teċċa wara li kien ilu karta safra u jibqa' jipprotesta u jibqa' jiffawja. U ta' Pioli illi ovvjament passoltu jrid jistenna 60 minuta biex nagħmlu bidla. Jekk għandek plejer ammonit. Ma għandek plejer ammonit. Qed ikun nervuż, ħalla fil-ground għala hu. Imma ma ġara xejn. Ir-Roma labu l-aħħar 30 minuta bi plejer aktar, daħal Lukaku, fej ovvjament dan għajjem ċertu entużjażmu kemm fit-tim anke fis-supporters. Fit-92 minuta wasal il-gow tar-Roma b'xut ta' Spinazzola li Kalulu kien sfortunat li daħal propju miflok Tomori, miflok Loftus Cheek. Daħal Kalulu illi dan daħal miskin kien zvinturat illi xkien ix-xutja Spinazzola daħħal saqajh biex ovvjament waqqaf il-ballum milli jibqa' javvanza ħabat ma siequ u spiċċaw fuq Mejjan. U skurjaw ir-Roma li l-aħħar għabditni biża li nerġa' niftakar dak li għaddejt minnu f'Jannar meta kont Milan għal Milan Roma, inkwetajt għax qed din l-istorja ġo għaddejna minnha. U bżajt illi nerġgħu naraw l-istess affarijiet. Imma darba wasalna sal-gowl wieħed biss. La temija Ibrahim ma nafx. Għax kif la temija Ibrahim kien jiskur qed ngħid żgur. Min-naħa l-oħra li rrid ngħid però prestazzjoni tajba mill-Milan, prestazzjoni deludentissima mir-Roma. Onestament, dawn il-plejers kollha li qed iġibu, però r-Roma m'għandhomx idejat. Għandhom coach li jibżgħ attakk, għandhom coach li moħħu biex jiddefendi riżultat, però għall-attakki ir-Roma qegħdin lura immens. Immens. Speċini nitkellem dal-mod Karl, jiena ma nafx ovvjament x'qal Karl għax il-video tiegħi ħireġ wara intom tafu x'qal ma nafx hekk jaqbilx miegħi, però il-verità għalija personali hija li ir-Roma ta' Mourinho sissa mhumiex ir-Roma li kienu qabel. Ir-Roma ta' Mourinho ta' din is-sena għadhom lura ħafna milli jiġu r-Roma li kienu qabel. Issa rajt, għandhom Renato Sanchez barra. ċaġa normalissima, għandhom il-Dybala barra ċaġa normalissima, Lukaku għadu jasal, daħal ukoll. Spinazzola ma nistax nifhem li ma raġuni ma bedix, għax kif daħal biddel il-logħa. Però għadhom lura Roma li kollok punt, minn tlieta tetlobiet. Diġà qed naqta'hom b'8 punti, aħna mhix ċajta, għadna fl-ewwel ta' Settembru u ġanna 8 punti vantaġġ fuq ir-Roma. Issa xiġri meta jilabu l-Lazio rridu naraw. Għax hekk il-Lazio jfallu mill-Irku wkoll. Ħanġu 8 punti jew 9 fuq il-Lazio wkoll. U daw ħajlabu man-Napoli. Mhix faċli żgur. Naħseb li daqshekk qed li kelli ngħid mhux għandhom impalla ħafna għax bħalma tafu issa fuq Mixo qed ikun hawn iżjed persuni minħabba li l-YouTubers diedu u ovvjament ma rridx l-intawwal ħafna x'inkella videos jiġu twal u tiddejju. Però qabel nagħlaq peress li dan huwa l-aħħar intervent tal-Mixo tal-lum, nixtieq infakkar il kulħadd fl-sponsors tagħna li huma El Catalan Restaurant, Game Breaker, Spaces u Barberum, The Barberum. Biex tmorru għandaw l-sponsors tagħna skużawni u tgħinuna biex ovvjament il-programmi tal-Kamra Sportiva jibqgħu jsiru u nippruvaw dejjem intejbu l-kontenut. Però ma jkunux huma li jgħinuna ma nistax nagħmlu aktar affarijiet. U intom tridu tgħinu lilhom liedna billi tmorru għandhom tużaw il-servizzi tagħhom biex bekk huma jgħinu lilna u nkomplu nkabbru din il-ħaġa li qegħdin nagħmlu fil-Kamra Sportiva. Ħanagħlaq billi nfakkarkom fil-YouTube channels kemm tal-Kamra Sportiva li ovvjament issibuh fuq YouTube billi titlu Kamra Sportiva, issibuh hemm u tagħmlu subscribe ukoll jekk dejjem tridu fuq il-YouTube channel tiegħi Milanista Maltese fejn hemmhekk nidħol f'aktar dettalji tal-lob
tal-Milan, ovvjament għadni kif fil-fatt il-rekord jgħid ftit tal-minuti ilu il-video li ovvjament issa jitla u jitla għand is-sur editur li mbagħad jiddeċiedi biex joħorġu f'tal-kamra sportiva u ieħor tal-Milanista Maltesa jitla dal-watt. Qabel nagħlaq ukoll tal-aħħar nixtieq infakkarkom f'Mixed Zone li jmiss li se jkun nhar it-tnejn. Dak kollox minn naħa tiegħi, issa għandna break u niltaqgħu għad-derbi mingħajr Tomori. Nispera li bit-bisima kif qegħdin illum. Saħħa likom u dejjem Forza Milan. Ciao.